Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Ragusa Express. Cupra Born, full electric. At Continental Cars. OK Home. Bring life to your home. Nilqakom għal verżjoni sajfija ta' Knockabout Sicilia. Episodji żgħar fejn b'ħeffa kbira sejrin nesploraw il-kosta Siċiljana. Knockabout Sicilia Express. Su għall-ewwel darba waqt din is-serja televiżiva sejrin nesploraw kompletament bil-mixi biex żgur tkun mawra rilassanti. Sejrin nesploraw iż-żona sabiħa ta' Marina di Ragusa, żona vibranti b'ħafna postijiet interessanti x'tiskopri. Fuq baħar Leq Donnumera minn Malta vjaġġajna lejn Marina di Ragusa, destinazzjoni meraviljuża. Ħarba qasira, imma biżżejjed biex niskopri post sabiħ li jaqqat il-kalma tal-baħar mad-divertiment tal-ħajja Mediterranja. Marina di Ragusa hija waħda mill-aktar żoni kostali popolari fir-reġjun. Port modern, bajjiet bir-ramelfin u promenades li jistednuk biex tippassiġġa u tgawdi. Hawnhekk tista' tieħu kafè fil-pjazza, toqgħod ħares lejn id-dajjes tal-lussu li jżuru l-marina jew sempliċiment tirrilassa tisma' l-mowġ ħabbat. Matul din il-ġurnata se nesplora l-qalba ta' Marina di Ragusa. Marina di Ragusa hija żona mill-aktar popolari u faċilment niddiskrivija bħala l-ħarba perfetta għal kulħadd. Bħalissa tingawdi passiġġata rilassanti tul il-lungomare u dan il-lungomare joffri ħafna għażliet fejn tista' tgawdi kafè, xi bibita friska u anki ġelateriji. Pratikament timxi, tippassiġġa u tgawdi it-tomiet. Il-promenad ta' Marina di Ragusa hija mimlija ħajja, kemm matul il-ġurnata u anke fil-għaxija. Tista' tieħu ġelat, tieqaf bil-qiegħda tammira l-ħajja għaddejja jew sempliċiment timxi fil-kalma taż-żiffa li tkun ġejja minn fuq il-Baħar Mediterran. Meta tkun qiegħed hawnhekk ma tistax titlef l-opportunità ta' passiġġata ħelwa hawnhekk fil-marina. Id-dajjes u l-jozz jidħlu u joħorġu b'ritmu kostanti u la darba tkun qiegħed hawnhekk tista' wkoll inti tieħu l-opportunità billi tirkeb xi dajsa ħelwa u tmur mawra żgħira hawnhekk tul il-kosta jew inkella tipprova xi ftit sport tal-ilma bħal paddling boarding, yachting, insomma l-għażla ma tispiċċa qatt. Il-Marina ta' Marina di Ragusa hija ċentru vibranti għal min iħobb l-avventura. Tista' ssib korsijiet tal-ibburdjar, tirkeb dajsa żgħira għal xi eskursjoni jew sempliċiment tgawdi l-atmosfera ħelwa ta' dan il-port turistiku. Wieħed mill-iktar siti importanti storiċi tul il-lungomare ta' Marina di Ragusa huwa Torre Cabrera, torri tas-seklu 16 li kien jintuża bħala fortizza sabiex ikun jista' jassess iż-żona kostali mill-attakki. Illum il-ġurnata tħares lejh tirrifletti u taħseb kemm binja ta' dan it-tip kienet importanti għal żona kostali bħal din lura fi żmien. It-torri għadu preservat tajjeb u jinsab eżattament dejn il-baħar. Torre Cabrera jagħti karattru speċjali ħafna lil Marina di Ragusa. Jekk iżur Marina di Ragusa nhar ta' tlieta u fis-sajf nhar ta' ġimgħa qatt m'għandek titlef is-suq lokali li jsir fi Pjazza Malta, post fejn tkun tista' tosserva u dduq prodotti friski lokali u apparti minn hekk ukoll ikollok iċ-ċans idduq l-aranċini, snack ideali waqt li tkun miexi u tippassiġġa. Is-suq joffri esperjenza awtentika fejn tista' tixtri u dduq prodotti friski direttament mingħand il-bdiewa u s-sajjieda jew anke tiskopri xi artiġġana lokali.
U jekk hemm xi ħaġa li tagħmel Marina di Ragusa verament speċjali hija proprjament din il-bajja. Bajja perfetta b'ramel fin, kważi kważi nista' niddeskrivih isu terra, l-ilma mill-iktar kalm, baxx u ċar, post perfett fejn tista' tgawdi x-xemx, tirrilassa u tiddeverti mal-ħbieb jew mal-familja. Il-lungomare, Andrea Doria, jaqqad bajjiet ma' kafeteriji u bars, Lidos, fejn tista' tixrob xi ħaġa friska jew tieħu ġelat waqt li tgawdi l-veduti. L-ilma huwa baxx u mill-iktar sikur, ideali biex tom jew tistrieħ dejn il-mewġ, waqt li tħalli ir-riħ Mediterranju iserraħlek moħħok. Marina di Ragusa hija taħlita perfetta ta' rilassament, divertiment u kultura, destinazzjoni mediterranja li żgur tibqa' f'qalbek. U jekk għandek naqra iktar ħin f'idejk meta tkun qiegħed hawnhekk Marina di Ragusa, fi ftit minuti sewqan tista' tkun fi bliet ikoniċi b'arkitettura li timpressjonak bħal Noto, Ragusa Ebla kif ukoll Modica. Qabel ma nħallikom, nixtieq inħabbar kompetizzjoni li tista' tagħtikom iċ-ċans li tiġu żżuru Sqallija. Għandna kompetizzjoni flimkien ma' Ragusa Express. Biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni faċli ħafna. Ibatulna ritratt tagħkom meta kontu qegħdin Sqallija. Ibatuli dan ir-ritratt permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi owenbonnici.tv u dak ir-ritratt li tibatuli jista' jrebbaħkom iċ-ċans li tiġu Sqallija grazzi għal Ragusa Express. Jiena nsellmilkom u nagħmel l-appuntament tiegħi għal magħkom għall-edizzjoni li jmiss ta' Knockabout Sicilia Express sabiex inkomplu nesploraw il-kosta Siċiljana u ngawdu s-sajf. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Ragusa Express. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Cupra Born, full electric. At Continental Cars. OK Home. Bring life to your home.